17 ta' Settembru San Roberto Bellarmino, isqof u duttur tal-Knisja, għex bejn l-1542 u l-1621. San Roberto twieled f'Montepulciano, it-Toskana, l-Italja, fl-4 ta' Ottubru għand familja influenti. Ommu kienet tiġi oħt il-Papa Marcell II. Ta' 18-il sena fl-1560, kontra r-rieda tal-ġenituri tiegħu li xtaquh imur jistudja fl-Università ta' Padova, daħal Ġiżwita f'Ruma u fl-1570 sar saċerdot. Wara l-ordinazzjoni u laħaq l-ewwel professur Ġiżwita fl-Università ta' Louvain, il-Belġju. Fl-1576, meta kellu 34 sena, sejħulu Ruma biex jokkupa il-katedra ġdida u diffiċli tal-kontroversji fil-kulleġġ Ruman. Fl-1588 sar il-prefett spiritwali tal-kulleġġ u kellu x-xorti li jmexxi lil San Luigi fl-aħħar snin ta' ħajtu u li jkun il-promotur tal-beatifikazzjoni tiegħu. Fl-1592 inħata r-rettur tal-istess kulleġġ. Il-ktieb tal-katekiżmu li hu kiteb kien maqlub f'60 il-sien u għadu jiġi użat sal-lum f'xi pajjiżi. Fl-1591 il-Papa Grigor XIV ħatru membru tal-Kummissjoni biex tirrevedi l-edizzjoni Sisto Clementina tal-Vulgata. Fl-1599 il-Papa Clement VIII ħatru kardinal u fl-1602 ikkonsagrah isqof ta' Capua. Wara l-mewt ta' Clement VIII fl-1605, il-jun 11 madamx Papa ħlief 26 jun, il-Papa Pawlu V sejjaħlu miegħu Ruma biex jieħu il-pariri tiegħu. Hekk ħasem sewwa fil-kwistjonijiet li jinqalaw fosthom il-kontroversi bejn il-Knisja Kattolika u r-Riformisti Protestanti. Fl-1616 huwa intervena fil-kwistjoni tal-ħabib tiegħu Galileo u ikkonvinċih jipproponi it-teoriji ta' Copernicus bħala ipotesi milli bħala fatt ippruvat. Fis-sajf tas-sena 1621 Roberto irtira f'San Andrea f'Ruma fejn miet fi 17 ta' Settembru tal-istess sena. Il-Papa Piju XI iddikjarah qaddis u duttur tal-Knisja. Ġismu jinsab fil-Knisja ta' Sant'Ignazju Ruma ħdejn il-qabar ta' San Luigi kif hu kien xtaq matul ħajtu. Jekk inti sejjer għal vjaġġ, żgur li żżomm id-destinazzjoni tiegħek f'moħħok u taċċerta ruħek li l-biljett tal-ajru ikollu miktub il-post tad-destinazzjoni fuqu. Jew tara l-GPS tiegħek ipprogrammat sew. Issa, jekk dan huwa veru għal vjaġġi tagħna fil-ħajja, kemm huwa aktar importanti għal vjaġġ tal-ħajja? Minn dak li kiteb San Roberto Bellarmino, jidher ċar l-attenzjoni tiegħu f'din il-ħajja kienet id-destinazzjoni tiegħu mill-ħruġ tiegħu minn din il-ħajja. Kif kien qed jirrifletti fuq diversi qaddisin u dutturi tal-Knisja, il-Papa Benedittu XVI kellu dan xi jgħid dwar San Roberto Bellarmino. Bellarmino jallimna b'ċarezza kbira u bl-eżempju tal-ħajja tiegħu stess li ma jistax ikun hemm l-ebda riforma vera tal-Knisja sakemm ma jkunx hemm ir-riforma personali u l-konverżjoni ta' qalbna stess. Bellarmino sab fl-eżerċizzji spiritwali ta' Sant'Ignazju rakkomandazzjonijiet biex wieħed jikkomunika iż-sbuħija profonda tal-misteri tal-fidi, anki lil nies l-aktar sempliċi. Huwa kiteb: jekk int għaqli, allura tifhem li inti ġejt maħluq għall-glorja ta' Alla u għas-salvazzjoni eterna tiegħek.
Dan huwa l-għan ta' ħajtek, dan huwa ċ-ċentru ta' ruħek u t-teżor ta' qalbek. Għalhekk, ikkonsidra bħala tassew tajjeb għalik dak li jwassal għal din il-mira tiegħek u verament ħażin dak li jikkawża li titlifha. Il-persuna għaqlija m'għandix tfittex avvenimenti ħinja jew mhux ħinja, ġid jew faqar, saħħa jew mart, unuri jew offiżi, ħajja jew mewt. Huma tajbin u mixtieqa biss jekk jikkontribwixxu għall-glorja ta' Alla u għall-ferħ etern tiegħek, imma huma ħżiena u għandhom jiġu evitati jekk jostakolaw dan. Dawn ovvjament mhumiex kliem li m'għadhomx moda fi żmienna, iżda kliem li fuqu għandna nimmeditaw fit-tul illum biex nagħtu direzzjoni tajba lill-vjaġġ tagħna fuq din l-art. Tassew li San Roberto Bellarmino jista' jenna nikkonċentraw l-attenzjoni fuq id-destinazzjoni tagħna f'dawn ir-riflessjonijiet profondi li ġejjin. Din li ġejja hija talba li hu jindirizza lil Alla. Mhuwiex tassew vera li jintwet premju aktar mixtieq minn ġejt kbir u aktar ħelu mill-għasel lil dawk li jżommu l-kmandamenti tiegħek? Intwet premju akbar għax kif jgħid l-apostlu tiegħek ġabu il-mulej ħejja koruna tal-ħajja għal dawk li jħobbuh. X'inhi din il-koruna tal-ħajja? Huwa ċertament premju akbar minn dak li nistgħu naħsbu fuqu jew nixxenqu għalih għax kif jgħidilna San Pawl għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u qatt ma tnissel f'qalb il-bniedem dak li Alla lesta għal dawk li jħobbuh. Fi kliem ieħor, minkejja li jista' jkollok stampa tajba u sabiħa tal-ġenna, ir-realtà se tkun lil hemm minn kull ħaġa li tista' qatt timmaġina għaliex Alla dejjem jissuperana fit-tjubija tiegħu lejna. Roberto Bellarmino iddedika l-ħajja tiegħu għall-istudju tal-Iskrittura u d-dottrina Kattolika u kien teologu kbir għal żmienu. Il-kitbiet tiegħu jgħinuna nifhmu li l-persuna ħajja ta' Ġesu kif insibuha fil-ħajja, il-mewt u l-qawmien tiegħu hija l-għajn tar-revelazzjoni sħiħa. Lejjun tal-fidi tagħna mhux biss ġabra ta' dottrina imma hija l-istess persuna ta' Kristu li għadha tgħix fil-Knisja llum. Meta Ġesu tela s-sema lill-Apostli wedhom li se jibqa' magħhom u għalhekk magħna u miegħek. Nikkonkludi bi kliem il-Papa San Benedittu XVI. Kliem Roberto Bellarmino ifakruna li l-għan tal-ħajja tagħna huwa l-mulej Alla, li rrivelanna lilu nnifsu f'Ġesu Kristu, li fih ikompli jseħħilna u jwedna komunjoni miegħu. Ifakruna dwar l-importanza li nafdaw fil-mulej, li nikbru f'ħajja lejali lejn l-Evanġelju u li naċċettaw u ndawlu kull ċirkustanza u kull azzjoni tal-ħajja tagħna bil-fidi u bit-talb fil-waqt li nfittxu unjoni dejjem akbar miegħu. Talba mill-liturġija tas-sigħat. O Alla, int tajt l-erf u l-qawwa li ma bħalhom lill-Isqof San Roberto Bellarmino biex jiddefendi bħila kbira il-fidi tal-Knisja tiegħek. Bit-talb tiegħu għamel li il-poplu tiegħek jgħożdin il-fidi u jżomma dejjem sħiħa. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.